Il-bidu ta' sena oħra jista' jkun żmien fej tista' tibda paġna ġdida f'ħajtek. Dan tista' tagħmlu billi titbissem jew tgħannaq lil min forsi dan l-aħħar kellek xi tajt miegħu. Billi tkun aktar qrib dawk li huma eżies għalik. Forsi anka tagħmel wieda miegħek innifsek li ser tagħmel ħiltek kollha biex tipprova ma tweġġaħħomx aktar. Sib ħin biex kultant tfisset lilek innifsek. Dan tista' tagħmlu billi tagħmel dawk l-affarijiet li lilek ituk ferħ, paċi u enerġija f'qalbek, bħal xi passiġġata, xi film tajjeb, jew xi passatemp li għandek għal qalbek. Wijat lilek innifsek li ħatibqa' fidil għal dak kollu li toss u temmen fih f'ħajtek. Ftakar f'minu imwarrab u minsi. Dan tista' tagħmlu b'ġesti sempliċi bħal qafsa talit jew tannieqa biex bekk turi li il-persuna mhijiex weħeda. Għamel wieda miegħek innifsek li fl-għażliet li tagħmel f'ħajtek se tkun dejjem favur u qrib min qed jgħix fin-nuqqas jew hu fil-bżonn. Fl-aħħar aħfer u insa jekk għandek xi tajt ma' xi ħadd. Għamel kuraġġ u ibatlu l-awguri għal sena ġdida mimlija risq u barka. Ftakar dejjem li il-ħajja qasira, għejxa u aqsama mal-oħrajn. Is-sena tajba.